Beda x-xogħol ta' skavar fuq art mhux użata fil-Park tal-Familja sabiex isir grawnd tal-football fuq il-Għajn. Il-Gvern żamm mal-weda tiegħu dik li jagħti lura proġett lill-komunità ta' il-Għajn biex jagħmel tajjeb għall-inkonvenjent li nħoloq bl-impjant ta' riċiklaġġ ta' Sant'Antnin. Cory Greenland mill-Kumitat ta' Marsa Scala FC qal li l-komunità ta' il-Għajn hija sodisfatta li fl-aħħar ser ikollha grawnd tal-futbol. U li finalment illum niġu hawn naraw li beda x-xogħol u attwalment qed jiggerja ruħu huwa ta' sodisfazzjon kbir. Il-proġett se jkun ta' fejda kbira għall-lokal, partikolarment għall-klabb tal-futbol u għall-persuni kollha żgħażagħ kollha tfal kollha li jipparteċipaw fil-logħba tal-ballun. Il-proġett tal-grawnd tal-futbol ser isir b'investiment ta' żewġ miljun euro. Il-proġett apparti il-grawnd tal-futbol jinkludi wkoll binja li minnha se jibda jopera l-Kumitat ta' Marsa Scala FC. It-tim tal-futbol ta' il-Għajn twaqqaf 6 snin ilu u sal-lum qatt m'għandux faċilitajiet fejn jista' jitħarreġ. Il-proġett se jkollu bosta faċilitajiet fosthom dressing rooms u showers. Il-Ministru għall-Infrastruttura jinborġ qal li l-Gvern żamm mal-weda tiegħu sabiex sa sena oħra l-komunità ta' il-Għajn ikollha dan il-grawnd tal-futbol. Il-ħaddiem anke tal-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi flimkien mal-entitajiet l-oħra responsabbli mal-ewwel bdew ix-xogħlijiet sabiex fi żmien sena din il-komunità jkollha l-grawnd tagħha illi dik tfisser aktar attività fiżika, aktar attività sportiva għat-tfal u żgħażagħ tagħna f'dawn il-komunitajiet. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal li l-Gvern huwa kommess li jkompli jinvesti f'aktar faċilitajiet sportivi. Dan huwa wieħed minn kollha ta' proġetti li din isiru fuq skala nazzjonali, proġetti li lan tagħhom huwa li jgħin il-lokalitajiet, jgħin il-komunitajiet, jgħin iż-żgħażagħ tagħna, imma wkoll għalfejle illi jattira lejn pajjiżna avvenimenti internazzjonali. Nista' ngħid li bħalissa bħala Gvern għaddejjin f'ħidma intensiva sabiex propju fix-xhur u snin li ġejjin inġibu lejn pajjiżna numru ta' avvenimenti internazzjonali.